It-tnej filgħodu One News mar il-belt u tkellem ma' nies dwar il-ħsibijiet tagħhom għal wara l-pandemija. Il-koll taw ħsibijiet ta' kuraġġ meta staqsejnihom għaliex jixtiequ li pajjiżna joħroġ mill-pandemija. Nerġgħu nqumu fuq saqajna u hekk. Ħalli nerġgħu nagħmlu kuraġġ il-Maltin naqdu bejnietna u. Jalli għaddi kollox biex jiġejt ħana ġa naqbdu ritmu ta' qabel. Wara noħorġu mhux nipprova kollox jiġi normal u noħorġu ngawdu nerġgħu kif konna qabel. U jiġri dal-affarijiet. Ħanoħorġu minna ta' kollox bil-mod għax jiġu l-affarijiet malaj imma ngħidlek li noħorġu minna jiena. Jien m'għandniex mara naqta' qalbi. Ara jiena tex kemm jiena ħarqanu biex noħol biex jgħaddu kollox bil-ġriet u ċil-ġriet. Issa naraw aħna. It-tannieqa ta' xi neputi jew xi ħadd għażiż għalihom kienu fost ix-xewqat l-aktar mixtieqa wara l-pandemija. L-iktar li ħassejta jiena għan-nepotijiet għandi nepotijiet u kull ma narahom fl-Skype dak l-iktar. Biex mu nara tfal sew kif għandi jkun. Aħna għandna raġel mħabba tat-tiġijiet. Raġel tiegħi ndoqqu aħna. Tifhem biex nerġgħu niġu għan-normali. Nixtieq li noħorġu minna nerġgħu niġu għal-ħajja normali, noħorġu m'hemmx bżonn il-maskli u nkunu fl-aħħar relax, illi ma noqgħodux ninkwetaw nkunu man-nies u hekk aħna. Oħrajn semmewna li jixtiequ li noħorġu mill-pandemija biex isjefru. Is-safaru. Dik hija l-problema l-ikbar problema li għandi tas-safar. Toħroġ iktar spiss u dik u s-safar għax inħobbu ħafna. Jiena nsifer inħobb xi kif jgħaddi kollox mill-ewwel u żgur mhux forsi. Persuna oħra appellat kontra in-negatività. Ma nkunux daqshekk pessimissi iżejjed kif inhu ħadd ieħor. Ma fatti importanti iwet jażew. Intant, is-sentiment tan-nies il-belt kien għal kollox differenti minn tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li jum qabel qal li jrid li pajjiżna joħroġ mill-pandemija ħalli mmorru għall-elezzjoni. Aħna rridu li mill-aktar fis possibbli noħorġu fil-pandemija ħalli mmorru għall-elezzjoni.